Illum is-sok tal-ġuri ta' Joseph Scicluna mixli bl-attentat taqtil ta' Mark Farrugia li dak iż-żmien kellu 43 sena. Il-kasseħ f'Ottubru tal-2018 meta fl-inħawi ta' San Ġagbu f'Haddingli Farrugia spiċċa fil-periklu tal-mewt wara l-intlaqat minn tir tarma tan-nar. Fi seduta ta' dalgħodu spikkat ix-xhieda tal-vittma tal-isparatura. Fuq il-pedana tax-xhieda Farrugia irrakkonta dak li skontu ġara dakinhar tal-feriment. Ta' xifem li qabel sparalu l-akkużat għaljenaħ meta indikalu li hemm xi ħaġa fid-direzzjoni tas-siġra tal-lews. Għalli kien hawn li fajjarlu daqqa ta' marloċ u taħdaqqa lura biex jiddefendi ruħu. Xed li hawnhekk dew jitlewmu bejniethom sakemm waqgħu mal-art. Għalli f'dik il-kommozzjoni staqsih x'qatt għamillu biex ħebba lih. Żied li l-akkużat qabad is-senter ippuntaħ leħ u sparalu. Xed li kaġun tal-isparatura imtela bid-demm u wara li missieru ħadu ċentru tas-saħħa tal-Mosta, l-infermiera iġġennu u ċemplu għall-ambulanza. Xed li kawża tal-isparatura għadu qed isofri minn diżabilitajiet. Waqt li ponta subaħ lejn l-akkużat bidmuħ fajneħ Farrugia nstema jgħid li minħabba l-akkużat ma baqax imur f'dak l-ambjent li tant kien iħobb. Żied li fidu kellu mal-200 biċċa ta' ċomp u 17 oħra f'wiċċu u wera lil ġurati il-marka li ħallaq it-tir f'ideh u l-ġrieħi qrib qalbu. Ftit wara xhieda tiegħu li lil mill-awla tal-qorti u taħt xemx taq lill-ankri sar l-aċċess fuq il-post tar-reat. Preżenti kemm l-akkużat Scicluna u kemm il-vittma tal-isparatura. Fuq il-post preżenti wkoll l-imħallef Consuelo Xerri Herrera flimkien mal-prosekuturi, l-avukati tad-difiża u tal-vittma u l-ġurati li nataw spjega ta' kif allegatament seħħ ir-reat. Intant lura fl-awla tal-qorti mistoqsi waqt il-kontra eżami dwar is-senter, Farrugia biddel il-verżjoni u qal li dan ma jafx fejn kien għax hu ħarab jiġri wara l-intlaqat mill-isparatura. Kien hawn li d-difiża fakritu fil-verżjoni li kien tal lill-pulizija meta qalilhom li l-akkużat kien sparixxa minn fuq il-post. Madankollu fuq il-pedana tax-xhieda huwa qal li kien hu li ħarab minn fuq il-post u mhux Scicluna. Huwa wieġeb li ma jafx x'għamel l-akkużat waqt li hu ħarab minn fuq il-post. Il-vittma konferma li ta' 3 daqqiet lill-akkużat iżda qal li dan ma waqax mal-art. Id-difiża akkużat li l-vittma b'gideb u qalet li huwa mdorri dawar il-verżjonijiet u għamlet referenza għal sentenza tal-qorti li fiha kien ingħad li l-vittma kien iffabbrika dokumenti.